Jason Azzopardi, deputat nazjonalista ta' 46 sena. Eled fil-parlament għal-ewwel darba fl-1998, serva wkoll fil-kabinet ta' Lorenz Gonzi li tal-lilu nifsu 500 euro fil-ġimgħa żieda. Dak il-kabinet kien responsabbli mid-Dipartiment tal-Artijiet huwa politikament responsabbli minn sensiela ta' skandli li seħħew taħt dan id-Dipartiment. Skandli li varjaw minotja bi pjeċir ta' garax għall-amministrazzjoni ħażina ta' Artijiet b'valur ta' miljuni ta' euro. Għax għalkemm qed nisimgħu ħafna dwar l-art ta' Lavimraw, da ma kienx l-uniku każ dubjuż taħt it-tmexxija tiegħu. Fost każi oħra hemm il-famuż garax lill-Ernest Onna. Kien firma ta' Jason Azzopardi li Ernest Onna galoppin kbir tal-Partit Nazzjonalista ingħata b'encroachment garax fil-Belt Valletta, il-lokalità fejn jgħix. Il-garax li Ernest Onna nata bużu bi pjaċir kien jesa' żewġ karozzi u Ernest Onna kiteb li jixtaq dan il-garax għaliex jinsab ftit il-bogħod minn fejn jgħixu u fid-daw li għandu problema ta' mobilità. Dan anke jekk kien uffiċjal tas-sigurtà taħt il-Partit Nazzjonalista kellu iktar minn impjieg wieħed. Mit-encroachment qabel l-elezzjoni. Ftit xhur qabel l-aħħar elezzjoni ġenerali, meta Jason Azzopardi kien ministru, Gvern Nazzjonalista tal-ikbar numru ta' artijiet b'encroachment imqabbel mal-istess perjodu fis-snin ta' qabel. Iżda dan ma kienx biżejjed. Għamel dan bi prezzijiet iktar baxxi mill-minimu stabilit. Dan ukoll ħareġ minn rapport tal-Awditur Ġenerali f'dan il-każ ippreżentat f'Novembru tal-2015. Ir-rapport ħares li l-encroachments li nataw mid-Dipartiment tal-Artijiet bejn Diċembru 2012 u Marzu 2013. L-Awditur Ġenerali nota kif il-Ministru responsabbli mid-Dipartiment tal-Artijiet dak iż-żmien baqa' joħroġ il-permessi sal-għajliet l-elezzjoni ġenerali. Fir-rapport li kien ippubblika l-Awditur innota b'mod partikolari l-intħil ta' Jason Azzopardi f'sejħa ta' garax f'Santa Lucia, lokalità mid-distrett li tiegħu huwa deputat, intħil li ma kienx floku. NAO deems the intervention as unwarranted. Intervention at this level should be avoided, kien qal l-Awditur. Il-fekruna batta mistoqsijiet xi ntwieġbu. Kas ieħor quddiem l-Awditur Ġenerali huwa dak tal-fekruna. Ċertu Raymond Vella akkwista biċtejn art bis-saħħa tal-eks ministru Jason Azzopardi dawn insabu fi Swieq u l-Kappara u San Juan. Dan fdil b'valur ta' 4,300,000 euro mill-ħuq ftit qabel l-elezzjoni ġenerali. L-Artijiet Vella kien ħadhom bit-parti tal-biċċart mitluqa li kellu fil-fekruna x-xemxija. L-artijiet fi Prime Side ġew għall-Kappara u Swieqi u ma kbar daqs tliet kwarti ta' ground tal-futbol. B'kollox dawn iż-żewġ artijiet huma kważi 5 darbi ta' akbar mill-art li Vella, Partitarju Nazzjonalist tal-Qalba, kellu fl-inħawi tal-fekruna. Fil-fatt l-art fix-xemxija kbira 1443 metru kwadru, mentri l-artijiet fi Swieq u l-Kappara huma kbar 2635 u 3012 metru kwadru rispettivament. Li jfisser li l-biċtejn art fabrikabli li akwista Vella bl-approvazzjoni ta' Jason Azzopardi huma 4204 metru kwadru tart ikbar mill-art tal-fekruna. Bekk bis-saħħa tal-ftehim li jagħmel mal-eks ministru Jason Azzopardi, Vella ħa biċtejn art li jesgħu 11 il-proprjetà lussuża. Kisba b'negozjati imbażura. Di liħor li l-gvern ma tantx martajjeb minnu l-massaġġ bil-livelli xirqa ta' trasparenza kien l-akwista b'iniminant l-HSBC fil-Belt Valletta. Bħal fil-bejħi jew kiri jew encroachments lanqas fix-xiri ma' morna tajjeb Jason Azzopardi. L-Awditur Ġenerali għamel rapport dwar dan id-deal u esprima l-fema l-identifikazzjoni tal-proprjetajiet ma sarix b'mod trasparenti. Enfasizza li kellu jkun hemm proċess aktar miftuħ ta' kwist. L-Awditur Ġenerali nnota kif imxew ukoll in-negozjati, għalli dak li sar mill-grupp tan-negozjar kien wieħed difettuż minn aspetti varji. L-attenzjoni tal-uffiċċju nġibdet lejn ir-rwol tal-grupp tan-negozjar li wasta lill-gvern biex jaqbel li akwista l-proprjetajiet fuq bażi tal-ekwale għal 2,360,000 euro. L-Awditur Ġenerali nnota kif saħansitra kien hemm nuqqasijiet fid-dokumentazzjoni
Liuru nu asta kontabiltau transparenza mistenija fi transazzjonijiet bħal dawn. Saħan sitra l-grupp ta' negozjar naqas mill-li stabilix il-kondizjoni vera tal-propietajiet. Jihdu għartu jifrankaw 425.000 euro. Hemm kwistjoni oħra li l-Awditur Ġenerali ntalab jinvestiga. Din kwistjoni marbuta ma' blokk appartamenti fuq il-Kosta f'San Ġiljan. Id-Dipartiment tal-Artijiet kien ħal qorti l-istidien ta' kumpanija li l-blokka tal-appartamenti tagħhom baqgħet dieħla fuq art pubblika. Għal darba darbtejn f'deċiżjoni oriġinali fl-2006 u f'appell fl-2009 intqal li din il-parti għandha titwaqa'. Iżda fl-2010 id-Dipartiment tal-Artijiet iddeċida li din l-art joħroġ absejħa. Xi ħaġa li tat tagħmel lill-iżviluppaturi li jabbużaw minn dik l-art. Kumpanija ta' Vincent Farrugia, 82 Limited, offrit somma baxxa ta' 192.225 euro. Dan meta d-Dipartiment tal-Artijiet kienet jitlob 950.000 euro. Il-kumpanija argumentat li mhux ġustu bħal fil-każ tal-Avimbra u kien appuntat kumitat biex joħroġ b'evalwazzjoni. Bl-approvazzjoni ta' Jason Azzopardi l-art marret għal 525.000 euro mingħajr ma ħarġet sejħa l-offerti kif oriġinarjament kien maħsub. Bekk, mingħamel tiegħu art pubblika kontra liġi, spiċċa franka, iktar minn 425.000 euro. Hekk kien jitmexxa Dipartiment tal-Artijiet fi żmien Jason Azzopardi.